خدمت 46 سنة الدكتور. tifel ta' 14 sena u konna naħdmu fuq il-lanaġ tal-gwerra mal-armeral. U meta kienu jidħlu għar-rifitt, kien jinqala kollox dak u jsir ġdid. U dana billi jien kont naħdem b'magna pneumatic bl-arja meta kont naħdem li kien baqa' mal-pjanċi kollu jtur fl-arja. Jekk tħares fid-dija tax-xemx tara ħafna particles irqaq iżhom ħġieġ li tiru mal-arja dak bin-nifs dejjem tiblaw. Jien spiċċajt li xi ilu żmien ħafna mort għand it-tobba qalu li għandek paċes fil-pulmun tal-asbestos. Qalu li ma periklu ma tantx hemm għax ma jikbirux. Imma l-uġieħ kultant waħdu jiġi u waħdu jmur. Tifel. Ħanejlek, mbagħad meta sirt chargeman u sirt shop steward bdejt naħdem kontra tiegħu dal-asbestojiet. Anki fil-kumitat tax-xogħol kont chairman tas-section tagħna ġifieri. U kont nagħlem in-nies anke mal-għan insufirt fuq dal-affarijiet biex nitalmu Denmark ġifieri. Fuq il-kumpens, xi tgħidli? Kumpens li ma kienx dal-gvern aqqas konna naħolmu bih. U tantu rikonoxxut illi mhux biss li rnata anke lir-romol li żwieġhom mietu. Tgħidx kemm naf in-nies jien li mietu bl-asbestos kienu jaħdmu miegħi spalla ma' spalla.